Aktar minn 3300 student se benefikaw minn sena internet b'xej permezz ta' voucher b'valur ta' 300 euro. Permezz tal-iskema li studenti igawdu minn internet b'xej minn wieħed mill-fornituri fil-pajjiż. Stqarrija mill-Ministeru Edukazzjoni u l-Isport qalet li l-Gvern qed ikompli jinvesti f'edukazzjoni u fl-aċċess ta' teknoloġija biex aktar żgħażagħ ikollhom l-għodot meħtieġa biex jirnexxu fl-istudji tagħhom. Din inizjattiva immirata lejn studenti eliġibbli għall-istipendju li f'din is-sena akademika bdew jistudjaw għall-ewwel darba bil-livell post-sekondarju. Dwar dan ikkummenta il-Ministru responsabbli Byron Camilleri. Għal darb'oħra ser jerġa' jingħata il-voucher tal-internet lill-istudenti kollha li huma eliġibbli għall-istipendju. Din hija miżura soċjali. B'dan il-mod qed niggarantixxu illi kull student f'Malta u Għawdex li huma eliġibbli għall-istipendju jista' huma wkoll ikollhom l-aċċess għall-internet. Sabiex imbagħad ikunu jistgħu wkoll jużawh